Jeħtieġ azzjoni tanġibbli u tolleranza zero fil-konfront tal-bullying fuq il-post tax-xogħol. Dan saħħuh il-Shadow Minister Ivan Castillo Graziella Tard Previa kif il-Partit Nazzjonalista ressa abbozz ta' liġi fil-Parlament għal kontra dan il-bullying. Sarriċ riċenti wera li 64% tan-nies f'pajjiżna jemmnu li jeżisti buljar fil-post tax-xogħol u 40% esperjenzaw personalment tul l-aħħar sena. Waqt li 2 minn kull 10 impjegat sfortunatament iħabtu wiċċhom ma' dan il-fastidju kuljum. Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ li l-ebda forma ta' bullying m'għandha tkun tollerata fil-post tax-xogħol għalaqstant fid-dawl ta' dan ressaq Private Members Bill fil-Parlament. Ix-Shadow Minister għad-Dialogu Soċjali Ivan Castillo u x-Shadow Minister għall-Ugwaljanza Graziella Tard Previ spjegaw kif il-bullying fuq il-post tax-xogħol huwa kwistjoni serja li taffettwa l-benesseri tal-ħaddiema l-produttività. Ivan Castillo qal li l-NGO Be Brave ħarġet rapport illi juri r-realtajiet iebsa li affaċċaw bosta impjegati f'Malta. Ir-riżultati kienu xokkanti bli sħarriġ jiżvela li 20% iħabtu wiċċhom ma' dan il-fastidju jum wara l-ieħor. Dan iċ-ċifri huma inaċċettabbli u l-Partit Nazzjonalisti ara fil-bżonn li jieħu azzjoni meħtieġa. Il-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ li l-ebda forma ta' bullying m'għandha tkun ittollerata fuq il-post tax-xogħol. Li ma nagħmlu xejn mhijiex għażla. L-abbozz ta' liġi jeżiġi li kull kumpanija b'aktar minn 49 impjegat timplementa policy kontra il-bullying. Din il-policy tiddeskrivi x'inhu bullying, turi il-passi li għandhom jittieħdu biex jiġi indirizzat u timponi miżuri dixxiplinarji kontra dawk kollha li wettqu l-bullying, irrispettivament minn min huma jew xi grad għandhom. Fil-waqt li ringrazzjaw ukoll ix-Shadow Minister għas-Saħħa Mentali Invassalla tal-kontribut tiegħu għal dan l-abbozz ta' liġi, ix-Shadow Minister Graziella Tard Previ saħqet li din il-liġi qed titressaq propju fil-kuntest li l-bniedem qatta' ħafna ħin fil-post tax-xogħol kif ukoll fid-dawl tal-fatt li x-xogħol huwa importanti għall-bniedem. Tard Previ spjegat xi kostitwixxi bullying fil-post tax-xogħol fosthom atti ta' intimidazzjoni, teddid, iżolament, żeblieħ, inkejja u umiljazzjoni, deadlines mhux possibbli u atti oħrajn. Hija spjegat ukoll effetti kbar u negattivi li dan ikollu kemm fuq l-impjegat kif ukoll fuq l-organizzazzjoni fosthom stress, problemi ta' saħħa mentali u fiżika, inqas produttività, aktar siklif u saħansitra rriżenja minn xogħolhom. Naf il-waqt li insistiet li tali policy proposta se tagħti soljef lil vittmi jħossuhom komdi jitkellmu. Permezz propju ta' din il-policy li issa trid tiddaħħal fuq il-post tax-xogħol, di se tkun qiegħda propju toffri dak il-safety avenue illi huwa obbligu illi żgur anki min naħa ta' min qiegħed jimpjega, allura hemmhekk qegħdin niftħu iktar spazju sikur fejn dik il-persuna li tkun qiegħda tbati żgur li tista' tmur u li għandha tingħata il-widen u jieqaf dak l-abbuż li jkun qiegħed jisseħħ fuqha. Francisco Catania, Net News.